telespettaturi u daw kollha li intom issegwu magħna minn fuq il-YouTube live stream. Qabdu l-Bibja f'idejkom u iftħu widnejkom u qalbkom għall-kelma tal-Mulej. Kulħadd jgħid warajja, Mulej qaddis. Grazzi tal-kelma qaddisa tiegħek. Hija l-kelma tal-verità. Hija l-kelma ħajja li ħarġet minn qalbek u minn fommok. Kellimni llum Mulej. Għallimni warini affarijiet li jien stess ma nafx bihom imma li jinsabu fil-kelma tiegħek u forsi jinqat ma rajthom. Għalhekk nitolbok Spiritu Santu għal revelazzjoni biex dak li jinqat ma rajt qabel narah illum mill-kelma qaddisa tiegħek. Ħanirċievi u għattu iktar ma reġa' nkun l-istess iktar. Jiena lest li nitlaq fil-livell li jmiss li l-Mulej għandu għalija, niddikjara li nser minn glorja għal glorja, minn fidi għal fidi u minn grazzja għal grazzja. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Gloria lil Mulej. Grazie Mulej Ġesu. Morru fi ktib tal-Proverbi kapitlu 3. Proverbi 3 ta' fit-Testament il-Qadim. Pers li dan l-aħħar għamilt sensila ta' talim fuq l-unur, illum ħankompli fuq l-unur imma mill-lat ta' kif tonora lil-Mulej mill-ġid tiegħek. U letteralment illum ħanitkellmu kif nonoraw il-Mulej mill-ġid materjali tagħna. Fil-ktieb ta' Timotju, il-Bibja tgħid li aħna ġejna fid-dinja b'xejn u aħna ħanitilqu f'din id-dinja b'xejn. Għalkemm tista' tagħmel differenza għax jekk inti tinfluwenza bid-doni tiegħek u bis-sejħa tiegħek u b'dak li l-Mulej poġġilek f'ħajtek, jekk inti tinfluwenza l-erwieħ, m'intix ħatmur b'xejn, għax issa ħatuħu miegħek l-erwieħ għall-ġenna. Halleluja. Fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 3 kulħadd jaqra miegħi minn vers 1, ibni, tinsix it-talim tiegħi, iżda żomm f'qalbek il-kmandamenti tiegħi. Għax għomor twil u ħafna snin u risq tajjeb iġibulek. It-tjeba u l-fedeltà tħallihomx iħalluk. Ma onqok orbothom, iktibhom f'qalbek, hekk issib xorti u isem tajjeb quddiem Alla u l-bniedem. Ittama fil-Mulej b'qalbek kollha u tafdax fl-aqal tiegħek fi ħaħseb kull ma tagħmel u hu jwittilek triqatek. Toqgħodx taħseb kemm min taref imma ibża mill-Mulej u warrab mill-ħażen. Ħajkun dan is-saħħa ta' ġismek u d-duwa għal għadmek. Weġġaħ jew onora lil-Mulej bġidek u bl-ewwel dħul tal-qlieħ tiegħek. U jimtlew bil-qamħ l-imħażen, innotaw il-kliem plurali. Mhux singola, mhux il-maħżen, l-imħażen. Jimtlew bil-qamħ l-imħażen tiegħek u li ma sar bl-inbit ifuru. Jekk aħna naraw sewa, number 1 jitkellem fuq il-barkiet għal dawk kollha li jobdu lil-Mulej. Semmilek omor twil. Semmilek li inti tkollok unur fuq din l-art. Isem tajjeb fuq din l-art. Dak ma jfissirx li ma jsibx min jikkritikak, għax anke Kristu sab min jikkritikak. Imma bħalma nħobb ngħid, truth can be blamed but can never be shamed. Però l-Mulej llum hawnhekk ħajkellimna kif jiena u inti aħna msejħin mhux biss nonoraw l-Alla fil-familja tagħna, fil-Knisja, bl-attitudni tagħna, però anke bil-ġid li tagħna materjali. Bil-ġid tagħna materjali. Kemm hawn minnkom taħsbu li l-povertà hija barka? Hawn xi ħadd jaħseb li l-povertà hija barka? Ħadd ma temminu bil-povertà li hija barka? Bravi. Għax infatti ħanorikom passaġġi llum fejn l-Iskrittura tgħid li l-povertà hija saħta.
li inti ma jkollokx biżejjed biex tgħix mhijiex barka, hija saħta. Is-sinti biex l-ewwel net qabel kollox, number one insħeġġiġkom biex taqraw il-proverbji kuljum, aqraw proverbji kuljum, wieħed almenu kuljum. Il-proverbji ta' spiss u anka fis-salmi ipoġġi daw il-tliet kelmiet ta' spiss l-istess sentenza: unur, rikkezzi jew tistana u ħajja twila. Dawk li jimxu fil-biża tal-mulej, kif timxi fil-biża tal-mulej? Billi tobdih. Jiena nonora l-mulej billi nagħtih stima npoġġih l-ewwel qabel kollox. Li kieku ma teżistix il-kunċett tad-deċma, xorta jiena u inti għandna poġġu lil Alla l-ewwel fil-ġid tagħna. Ġifieri kieku insa jiena llum nista' ngħidilkom ma nippritkawx iktar jew ma nsemmux iktar, id-deċma aktar u ngħidilkom ejja nonoraw il-Alla bil-ġid tagħna. U inti jekk ħadd onorah, m'intix ħadd teħlar, bil-fors ħadd teħlar ħjar. Biex inkellem ma tkunx qed tonorah. Sewwa? Allora il-kunċett ta' li nonoraw il-Alla bil-ġid tagħna bil-qliq tagħna huwa mill-bidunet tal-kreazzjoni. Nibdew minn Abel u Kain. Nibdew kif Alla oġbitu l-offerta ta' Abel u ta' Kain moġbitux, mhux għax ma tawx offerti, imma wieħed onorah bl-aħjar u li oħor onorah b'dak li kellu, dak li baqalu. Imma biex jiena u inti nifmu il-pjan tal-Alla għal-ġid, jiġifieri, biex vera tifhem xi jrid Alla għalik mill-punto di vista ta' materjal. Materjal li jkollok il-barka tal-Alla fil-materjal ta' ħajtek, jiġifieri fil-flus, fl-oġġetti li inti għandek tiegħek, kemm minnkom temmen li Alla jridek li inti tkun imbierek materjalment. Kun onest. Kemm minnkom għandkom id-dubju. Kunu onesti, għandek dubju li Alla ma jridekx imbierek materjalment. Number one, biex inti tifhem il-qalb tal-Alla f'dawn l-affarijiet, number one, qatt taqbad frażi waħda barra mill-kuntest. Sewwa, għax jiena nista' naqbadlek frażi waħda barra mill-kuntest u nagħmel violation ta' ħafna skritturi oħra. Allura qogħdu attenti x'tisimgħu. Però number one, ħanżu għamma din ħatajnkom mal-ewwel u ħatixjel il-bozza tad-dawl tar-revelazzjoni. Meta Alla ħalaq id-dinja, Alla ħalaqa għal min? Come on, kelmu. Għal-bniedem. Meta Alla ħalaq il-bniedem mill-Adam u Eva, x'tom fidejhom. X'tom fidejhom. Kollox tom. Tom kollox. Mhux barkit spiritwali tom mill-Adam u Eva, tom kollox. Infatti, believe it or not, fis-Salmi 116 tgħidlek li l-Iskrittura tgħidlek li Alla qal is-smewwiet huma smewwiet tal-mulej, imma l-art u ta' lil bin il-bniedem. Jiġifieri l-art, kull ma hija tal-art, kull ma huwa fuq l-art, Alla tiġa mill-pjan oriġinali ta' Ġenesi kien ta' għamilha il-dinja għamilha għall-bniedem. Tefhmu? Xmar ħażin. Xmar ħażin u Romani kapitlu 1. Minflok adoraw il-kreatur, bdew jadoraw il-kreazzjoni. Hemm fejn l-affarijiet marru ħażin. Mhux għax Alla għandu kontra il-kreazzjoni u li inti kollok affarijiet jew oġġetti, jew karozza, jew karozzi, jew dar, jew business, jew businesses. Alla mhux kontra dak sakemm ma jiġix qabel Alla. Għax jekk jiġi qabel Alla, dak isir Alla. Alla m'għandux problema li jkollok karozza u għal Alla m'hemmx relevanza ta' valur, aħna ngħidu karozza antika jew karozza moderna, karozza għolja u karozza baxxa. Alla karozza. Alla qatt ma ħares lejn xi ħaġa qal kemm expensive dil-karozza? Dak jiena u inti tgħidha, u tgħidha skont bliema kunċett ta' valur, skont bliema valur, skont liema livell ta' budget inti tgħix fih. Jekk inti tmur fuq muljanarju u jgħidlek ħa nixtri karozza ta' 50,000 jgħidlek peanuts. Għal biċċa kbira minna ħanidwek, my goodness, that's a lot of money. Mela, value is relevant. Għal Alla, x'inhu expensive?
Mela biex inti tittifhem dawn l-affarijiet, tittara l-ewwel net x'kien il-pjan oriġinali tal-Alla. U l-pjan oriġinali tal-Alla hija li l-Adam u Eva qallhom l-art hija kollha tagħkom, fidejkom. U ħudu li tridu, użaw li tridu, tpaxxew, ħudu pjaċir, għax din l-art għamilt għalikom. Alla ma kellux bżonn l-art, għax Alla jgħix fis-sema, Alla jgħix fl-ispirtu. Mela Alla ħalaq l-art għal-bniedem biex igawdi l-art. Daħal ix-xitan u l-istorja nafuha peress li jobdew lix-xitan u ma bdewx lil Alla, dak li kien tal-bniedem ġie fidejn ix-xitan. Qed tifhmuha? Mela kull ma huwa fid-dinja moħħkom hawn isem nisew. Kull ma huwa fid-dinja karozzi, aeroplani, djar, oġġetti, toys, il-bisi, televiżjonijiet, radijiet, dak kollu li huwa materjali, il-materja krea Alla. Il-materja krea Alla, il-bniedem ma krea xejn. Il-bniedem taħ forma biex jista' jutilizzaha. Mela bid-dritt ta' kreazzjoni, veri, by right of creation, everything belongs to God. Qed tifhmuha s'issa? By right of creation, bid-dritt ta' kreazzjoni, xejn ma tad-demonju. By right of creation, God made everything. Qed tifhmu? Il-bniedem is-sottomettih lid-demonju, id-demonju sar is-sadalla ta' din id-dinja, believe it or not, meta Alla krea lil-bniedem, Alla lil-bniedem poġġih bħala Alla fuq id-dinja, tafu intom? Do you understand that? Do you understand it? If you don't, we will teach more about it. Meta Alla krea lil-bniedem u l-bniedem kien għadu fil-glorja tiegħu mingħajr ma waqa', il-bniedem Alla poġġih fuq bħala Alla żgħir li jiddomina u juħsib il-kreazzjoni tiegħu. Meta d-demonju ħataf fidejh kollox, issa d-demonju sal-Alla jaħkem fuq id-dinja u jaħkem fuq il-bniedem. Id-demonju kien parti mill-kreazzjoni u kieku Adam u Eva bdew il-Alla setgħu jaħkmu fuq u anytime. Inti x'tagħmel x'qed tagħmel toqgħod titkellem ma' serb qalbi tiegħek. Ma kellekx aħjar x'tagħmel? Toqgħod titkellem ma' serb. Titkellmux ma' srib. Għodu attenti, għax is-serb ta' Eden għandu raba joqogħdu Malta. Is-serb qatt ma jgħidlek il-verità. Però dejjem jaqbad biċċa mill-verità u jdawwara. Mela għodu attenti mis-srib. Mela Adam u Eva, kif jgħidu bil-Ingliż, had no business having a conversation with the devil. With a serpent, meta daw kienu jafu li din hija kreazzjoni u Alla diġà qallhom moħħru u aħkmuha. Diġà kellhom awtorità. Dak li Ġesu tagħna semgħuni moħħkom hawn aħna. Jekk tridu tifhmu vera, kemm hawn minnkom tixtiequ tifhmu vera? Kif vera Alla jridek tgħix, tħares lejn Mosè. Tajjeb, ma mhux biżżejjed. Tħares lejn Elija, tajjeb, imma mhux biżżejjed. Tħares lejn Ġeremija, tajjeb, imma mhux biżżejjed. Jekk trid tara, nistgħu noqgħod insemmihom wieħed wieħed. Jekk trid tara vera, il-pjan vera oriġinali u ma tbiddel qatt f'moħħ Alla, titħares lejn Adam u Eva. Alla jimxi miegħek u ma joqsok xejn. Meta Ġesu ma ġiex biss biex aħna nidbirku naħfrindu bidna. Ġesu għax l-ewwel għamel il-kreazzjoni u mbagħad kellu jerġa' jagħmel kreazzjoni ġdida biex jerġa' jagħmilha kif oriġinarjament Alla kellu f'moħħu mill-bidu. Qed tgħidu xi ħaġa? Għal dawk l-aħwa eżis li jixtiequ jmorru taħt il-liġi,
That's not God's best. Nazzar da ngħidlek, li laqqas fejn aħna is not the best. Imma ngħidlek nazzar da ngħidlek għal raġuni għax il-biċċa kbira ta' Kristjani ma jimxux fir-revelazzjoni tal-patt li għandna ma' Kristu, għax jekk kieku tgħix fir-revelazzjoni tal-patt li għandna ma' Kristu, jiena u inti ngħixu bħala Adam u Eva bil-ħwejjeġ. Għax rajt film ta' Adam u Eva u kellhom ħaxixa quddiem u ħdiġi wara. Fil-każ dik id-tip ta' moda naqbiżha u nilbes il-moda tal-lum. Imma le biex veru, s-sapparti biċċajt. Adam u Eva kienu mlibsa bil-glorja. Ma kellhomx weraqta. Dak huwa l-kartuns li jġiblek il-werqa. Alla, l-Adam u Eva libishom bil-glorja. U believe it or not, ħanidilkom xi ħaġa oħra, ħanġibdilkom l-immaġinazzjoni tal-pedamenti ta' moħħkom u ta' kull pedament li qatt kellkom kontu taħsbu li kellkom tiġa jeżisti fikom. Adam u Eva qatt ma ħassewha b'sakemm dimbu. Minuta inqas minn Alla. Fuq l-art. Jekk inti tittifhem dan ir-revelazzjoni, tittifhem tliet affarijiet prinċipali fil-Bibja. One, tittifhem patt. L-maġġoranza tal-Kristjani, inkluż well-meaning pastors, m'għandhomx ħiel. Tittifhem x'inhu l-ewwel patt. Biex intik ħiel żgħir, patt jiġifieri kull mandu Alla huwa tiegħek. Mur omoda dik għal sena. Tittifhem patt l-ewwel. Tu, biex tifhem dak li qed ngħidlek illum, biex tifhmu vera, tittifhem xi tfisser righteousness. 3, biex tifhem dak li qed ngħidlek illejla, tittifhem verament xi tfisser saltina. U Adam kellu kollox. Kienu ħaġa waħda, kellhom saltina u kienu perfettament uniti ħaġa waħda fl-istess livell Alla. Till next week. Bye. Jekk ma tifhimx dak, m'inti ħa tifhem xejn fil-Bibja. 1, il-Bibja hija ktieb ta' patt. 2, hija l-istorja kif Alla ġab il-bniedem lura fl-istess livell tiegħu permezz ta' redenzjoni. U 3, kif Alla qabad il-bniedem biex jirrenja fuq din l-art f'saltna. That alone will make you live beyond the normal type of Christianity. Because in God's mind, there is no type of normal Christianity. F'moħħ Alla m'hemmx Kristjaneżmu normali. Aħna l-Kristjaneżmu ġibnieh f'livell normali. Mela jekk inti tittejx f'din ir-realtà, titkollok il-ġuħ biex tfittex u tgħix fir-revelazzjoni tal-kelma u l-pjan Alla. Mela 1, biex inti tifhem l-iskop tal-materjaliżmu, tal-materjal li Alla għandu f'din id-dinja li huwa kollu tiegħu, tifhem il-pjan oriġinali tal-Alla. Li Alla tal-bniedem kollox kol ma ħalaq f'idejh biex jieħu ħsiebu u biex jgawdih. Issa, ħammuru fi ktib ta' Deuteronomju. Malajr. 28. Qed taqbdu xi ħaġa ħwa? Do you want a coffee break? Fimtu xi ħaġa milli qedtilkom? Żgur? Okay. Isimgħuni sewwa. Fil-Bibja hemm żewġ tip ta' saħħtiet. Naf li ċertu nies entużjasti u għandna nkunu entużjasti. U tiegħek qatt tikber fir-revelazzjoni. Però fil-Bibja hemm żewġ tipi ta' saħħtiet partikolari jissemmew. Hemm is-saħħta ta' Adam u Eva u hemm is-saħħta tal-liġi. Meta Kristu ġie b'mod partikolari li ħalisna hija minn taħt is-saħħta tal-liġi u sa ċertu punt ukoll minn taħt is-saħħta ta' Adam u Eva, ma mhux kompletament, għal raġuni. Għax jiena u inti dal-ġisem għadu jikber, għadu qed jiġi. Sewwa, rajna u naraw fl-Iskrittura li minn verament għandu lil Kristu jammar fih u jopera fih, hemm the process of life
changes. That no longer reigns over you. Il-mewt issa madux jaħkem fuqek. Ma jfissirx li f'dan il-ġisem ma tħadmut. Il-fatt li mmutu f'dan il-ġisem ifisser li s-saħħta ta' Adam u Eva għadha taħdem. Għax Adam u Eva qatt ma ħalaq il-bniedem biex imut. Miet il-bniedem fil-ġisem u meta anke fl-ispirtu minħabba dnub li kieku aħna kompletament maħlusa minn dik is-saħħta kieku ħadd ma jmut u kieku nitwildu biex ħadd ma jmut. Imma peress li aħna nitwildu minn ġdid, diġà ġejna mifdija sa ċertu punt minn dik is-saħħta, imma l-Iskrittura titkellem li dan il-ġisem ma trid titweled minn ġdid, dik għadha ma seħħitx. Mela mill-lat spiritwali ġejna meħlusa minn taħt is-saħħta ta' Adam u Eva. Mill-lat naturali dal-ġisem għadxi darba irid jitweled minn ġdid. U dak iseħħ meta jiġi Ġesu Kristu. Għax jinsewx li aħna diġà ġejna mifdija spiritwalment. Qed niġu mifdija fil-ħsieb, fil-moħħ, fis-sukket tagħna u għad irid niġu mifdija fis-summa, fil-ġisem. Imma l-erja spiritwali diġà ġejna mifdija u għalhekk nitwildu minn ġdid. U għalhekk issa s-sema u d-dilka tal-Ispiritu Santu Alla nnifsu jammar issa jista' fina. This is meat. I'm giving you a buffet a buffet of meat. All right? Mela, imma Ġesu ħelesna mis-saħħta kollha tal-liġi. Għawx għad minn għandkom amment ħdijil ta' x'kienet is-saħħta tal-liġi? Kienet threefold. Mart. Ġesu ħelesna mill-mart. Jew il-ħakma tal-mart. Il-mewta spiritwali, Ġesu ħelesna mill-mewta spiritwali. U l-povertà. Kontu tafuha l-saħħta tal-liġi kienet il-povertà? Fil-ktieb ta' Galatini jgħidlek bl-aktar moċċar Ġesu ħelesna minn taħt is-saħħta tal-liġi. Hello, are you okay, guys? Kemm intom kwieti? Mela jekk Ġesu ħelesna, m'għadniex għadna kif qrajni għal-weekend li ġeli għadda. Romani 8 vers 9 sa 11. Il-dnub m'għandux iktar jaħkem fuqi. Moħħok hemm, ħantik biċċa laħam oħra, x'tamod. Jekk Kristu jammar fik b'revelazzjoni, laqqas oħt id-dnub ma jaħkem fuqek. Taf min huwa oħt id-dnub? Il-Mart. ħantikom biċċa revelazzjoni minn revelazzjoni, forse tabdu għadjem aktar malaj. Meta mijiet da drabi, tlabna fuq nies u jfiqu, dak għalix jfiqu. Għax għanna ħakma fuq. Kiekom għandix ħakma fuq, ma jfuqux. Kun għajdlek, dik jarreda tal-la hija għati taċċetta. Il-fatt li jfiqu hija prova ċara li bħalma għandna ħakma fuq id-dnub, għandna ħakma fuq il-Mart. Issa, imma l-bniedem, peress li l-bniedem għadu f'dan il-ġisem u jrid jikber fl-spiritualità, jrid jikber spiritualment u fil-revelazzjoni, titgħallem inti kif taħkem inti stess ġismek. That's another teaching of another level. Okay? Mela, l-lum jitkellmu kif Alla ħalaq il-materjal dak kollu li aħna missu naraw bidejna, id-dinja, ħalqu għal-bniedem. Roba Deuteronomio 28 malajr. Vers 1. Jekk int tassew tisma' leħen il-mulej Alla tiegħek biex tħares u tagħmel li ordnajt lek u l-ordnijiet kollha tiegħi li jien illum qiegħed nordnalek jarfek il-mulej Alla tiegħek fil-qoli il-fuq minn kull ġens kollu tal-art u jiġi fuqek dawn l-barkit kollha. Mela x'qed jgħid? Jekk jiena nobdil il-mulej, kulħadd jgħidha jekk jien nobdil il-mulej. Jekk jiena nisma' leħen il-mulej, nobdih u noqgħod għall-kelma tiegħu. Daw il-barkit kollha jiġu għalla fuqi. Issa believe it or not,
Li kieku daw il-barkit kollha jopera fuq il-Kristjani diġà di tajjeb, imma believe it or not dan għadhom taħt patt inqas barkit u inqas benefiċċji. Għax fi ktib tal-Lut kapitlu 7 vers 22 u fi ktib tal-Lut kapitlu 8 vers 6 tgħidlek issa Ġesu ġabbilna patt ieħor aqwa barkit akbar. We serve the God of too much. Jesus of too much is preached at the river of love. And he comes here. Hallelujah! Amen? Thank you, Lord. Grazie Gesù. U jiġi fuqek dawn il-barkit kollha għax tkun smajt il-lent għal-mulej għalla tiegħek. Imbirek tkun fil-belt u mbirek fil-raba. Dawk xinu ma barkit spirituali? Fiziċi. Imbirek ikun il-frott ta' ġufek, il-frott ta' artek, il-frott tal-bejjem tijak, il-friħ tal-baqar tijak u l-friħ tal-imriħel tijak. Dawk huma issa il-proprjetà tijak l-annimali li inti għandek. Jekk għandek attus dak jiġi inkluż, jekk għandek xi papra dak jiġi inkluża, sawa l-annimali li għandek bis-sejda ngħidilkom. Infatti, tista' ma naqafani, imma kemm il-darba smajt Kristjani jitolbu fuq l-annimali tagħhom tad-dar u fiequ. Tinejlek għaliex? Għax id-dominju li Kristu tak anka fuq il-bejjem tiegħek. The thing is, faith explosion is coming and you need to come and hear about faith. Ħantikom naqa preview. Huwa il-fidi li tattiva il-patt u hija l-fidi li tirrelisja l-anointing. Come tomorrow and the day after and the day after that. Do you understand? Tidnajdilkom aħwa? Il-biċċa kbira ta' Kristjani li sejrin il-ġenna juħobu l-mulej qed jgħixu ħafna f'livell baxx ta' privileġġi li Kristu għandu għalina. U tgħidilkom xi problema? Nuqqas ta' revelazzjoni. Nerġa' nsostni u nerġa' ngħidilkom il-Kristjaneżmu hija revelazzjoni. Mibnija fuq revelazzjoni u tikber b'revelazzjoni. Nerġa' nfakkarkom li kull darba jitkellem Kristu dejjem jimmira għal livell għoli. Il-bniedem dejjem jitkellem għal livell baxx. Amen? Alleluja. Ħankomplu naqraw daw il-barkijiet. Imbirek il-qoffa tal-ħobs tiegħek u l-imbit tiegħek, daw ġifieri l-proprjetà tiegħek issa dak li għandek bżonn. Imbirek kun fi dħulek u imbirek fi ħruġek. Ħarbat il-mulej li għaddewa li jqumu għalik. Min triq waħda joħorġu għalik imma 7 toroq jaħarbu minn qudiemek. Il-mulej jagħtik il-barka fl-imħażen tiegħek u b'kull ma tmitt idejk għalih. U jbirek l-art il-mulej Alla tiegħek se jagħtik. Il-mulej ħajbirkinna l-art li tagħna. Alleluja. Il-mulej jagħmel minnek poplu ikkonsagrat midluk jiġifieri. X'għedna li tfisser konsagrat? Anointed. Midluk. Għalih skont ma ħaliflek jekk inti tħares l-ordnijiet tal-mulej Alla tiegħek u timxi fi triqatu u jaraw il-ġnus kollha tal-art u jiktbu fuqkom, jiktbu fuq Facebook u jajrukom u fuq YouTube. Għax ma jistawx jinizluha għaliex inti daqshekk imbierek. U inti kompli idbierek. Li inti ġib isem il-mulej u jibżaw minnek. Ifawrek il-mulej bil-ġid. Ta' kollu, daw kollha barkit fiżiċità. Daw kollha natural blessings. Infatti, l-Izraeliti, dawk li kienu taħt il-patt il-qadim ma setgħux jitwildu minn ġdid. Dawk kellhom daw il-barkit kollha u xorta jekk bintu in righteousness, believing in the Messiah, xorta kellhom marru post jistennew sakemm Kristu jiġi jifdihom. Qed isemmilek dal-barkiet. Fl-istess kapitlu jitkellem fuq is-saħtiet. Fl-istess kapitlu jitkellem fuq is-saħtiet.
Issa mbagħad għandek Galatin kapitlu 3. Morru malajr Galatin 3. Galatin 3. Ġesu ġi fil-ewwel Korintin kapitlu 15 vers 44 sa 48, Pawlu jgħid li Ġesu huwa it-tieni Adam u l-aħħar wieħed. Għax Ġesu ġi biex jirrestawra lura l-affarijiet kif kienu fil-bidu. Infatti fi ktib tal-Apokalissi, insejt li ma vers eżatt imma kieku nista' nsibule, jgħidlek li Ġesu ġejt jiena biex nagħmel kollox ġdid. U għalhekk kienu inti, u għalhekk għal min konka, li isimgħuni għanilkom aħo. Għal dawk li jintkom għandkom ir-revelazzjoni ta' Kristu, f'minkom Kristu fikom u intom fi Kristu, mhux il-liġi taqbess, il-patriarki u l-profeti kollha. Twerġa' tmur lura lejn Eden. Inti skużi da. Jekk inti għandek relazzjoni intima ma' martek, ma' żewġek, ma' wulidek, li ma' regoli tpoġġihom, tpoġġilhom. Ma tpoġġilhomx regoli, għandek relazzjoni. Issa Adam u Eva ma' Alla ma kellhomx regoli, kellhom relazzjoni. Il-bniedem li mur taħt liġi qed jgħidilna li l-Alla rid insir nafu bħala l-imħallef tiegħi bil-liġijiet, mhux bir-relazzjoni. Brothers and sisters, we are barely scratching the surface of this kingdom, the surface. And we get drunk. We just drink a bit and we think we're in heaven. Allah like jump in the river, don't just drink a bit. Hallelujah. Hallelujah, gloria a Gesù. Mela fi ktib ta' issa Galatin, bravi, Halleluja, kapitlu 3, ħanibdew minn mela, vers 12. Issa liġi mhijiex ġejja mill-fidi, imma min jagħmel dawn il-ħwejjeġ jgħix bihom. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi. Billi hu sar innifsu saħta għalina għax hemm miktub misħut min ikun imdendel mal-ewda. Mela aħna tftidilu kont għamiltulkom messaġġ il-barkit ta' Abram. Morru qarawha. Morru qarawha. Għax Abram, l-iskrittura tgħidlek hawnhekk il-kumplament li aħna saġġejna werrieta ta' Abram permezz ta' Kristu. Tiftakru l-barkit ta' Abram? Il-barkit ta' Abram kienu fiżiċi u materjali. Xi ħaġa interessanti li issa l-Efesin kapitlu 1 vers 3 jgħidlek imbirek Alla ta' missier Sidna Ġesu Kristu li bgerberikna b'kull xorta ta' barka spiritwali. Fis-smewit fi Kristu. Mela Ġesu issa ġie restawra dak li tlifna fiżikament u materjalment. U li seta u biss jagħtina spiritwalment. Għax Abram ma setax iwellidna mill-ġdid. Mose ma setax iwellidna mill-ġdid. Kellu jiġi Alla stess biex jagħtina d-DNA stess tiegħu biex iwellidna mill-ġdid. Allura jiena u inti issa mhux tab xejn ġej Ġesu jgħid jiena ġejt biex ngħidilkom il-ħajja. U l-ħajja bl-abbondanza? Ejd li kemm il-Kristjan taf jgħixu ħajja bl-abbondanza. Ftakar il-kelma abbondanza tfisser li tant għandek li għandek iż-żejjed għalik u tibda tqasmu. Dik hija abbondanza li inti tant għandek barkiet li inti mimli u issa tant qed furja la jridek biex inti tbirek il-ħadd ieħor. Believe it or not, dik hija l-pjan tal-Alla għal kull Kristjan b'revelazzjoni. Alla jrid kull Kristjan jgħix f'din ir-revelazzjoni. Mhux qed ngħidlek li llum titweled miġdid u da kollu ħajseħ l-għada, mill-punto di vista tal-Alla tiġa seħħ. Mill-punto di vista tiegħek inti trid tikber u timmatura fir-revelazzjoni. Amen?
Halleluja. Mela issa Kristu ġabna werrieta dak kollu li huwa ta' Kristu dak kollu li kien ta' dam. Sar tagħna, issa ħammur fi ktib ta' Mattew kapitlu 6. Halleluja. Isu mela vers wieħed, isu l-element tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidru, hawnhekk qed jitkellem fuq l-offerti. Infatti l-elemosina bil-Malti, ma tantx hija kelma li nużawha. Tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidru qudiemhom għax inkella jkollkom ħlas mingħand missierkom li hu ma inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmlu karità, tmurx iddoq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġbi ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tagħmel karità mhux qed titkellem fuq id-deċ mal-offerta hawnhekk karità. Meta inti tagħmel il-karità tiegħek isir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodulek hu. Issa, mor fikt il-vers teżori fis-sema. 26 qed nara sew, 19. Tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid u fejn il-ħalelin jinfdu u jisirqu. Iżda ġemmaw għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadid. U fejn ma hemmx ħalelin jidħlu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek, hemm tinsab qalbek ukoll. Vers 24. Ħadd ma jista' jaqdi żewġ sidin x'qed jgħid Ġesu lill-flus għal ħafna nies fid-dinja sar sidhom. Ħasasikom mistoqsija, Alla huwa kontra l-flus? Le. Imma jekk il-flus isiru sidek, issa Alla ma jgħadux jismu Jahwe, jew Jexxua, jew Jesus, jew Ġesu, jew Kristu. Issa jismu euro, jew dollar. Mhux kreflo dollar ta' dollar ieħor. Tifhmu? Allura s-sinti tispiċċa taqa' fl-idoletrija. U min jaqa' fl-idoletrija ma jsalvax. Għax jew ikun joġob lil wieħed u jħobb lil ieħor, jew jintrabat ma' wieħed u jistmel lil ieħor. Ma tistgħux taqdu lil Alla u lil flus. Mhux għalhekk ma tistax ikollok flus, għalhekk ma tistax taqdihom lil flus. Il-flus iridu jaqdu lilek. Il-flus iridu jaqdu lilek. U peress li Alla għandu multi-biljuni ta' flus fid-din id-dinja, m'għandux problema li l-poplu tiegħu ikollhom il-flus sakemm qed jaqdu lilhom għal glorja tal-Alla. Hemmhekk il-Bibja tidwessina u ħanara fl-Iskrittura fejn toqgħod attent hawnhekk. Għax ħafna Kristjani fil-passat jibdew brok. Jibdew dbatu kif jibda jaraw il-flus jinsew l-Alla. U Pawlu iwissi fuq għadi. Li ħafna għax issa bdew jimxu wara l-flus, jonkella bl-Ingliż jgħidlek COVID. Xi tfisser COVID? Tixxenna, jiġifieri jisek tixtieq dejjem minn tixqat minti kuntent. Ma fija xejn li jekk inti għandek karozza tixtieq waħda oħra aħjar, ma fija xejn jekk inti għandek dar u tixtieq tixtri oħra ġdida, imma oqgħod attent. Oqgħod attent li ma tmux dik id-dar tispiċċa tħallas għal ruħek. Għax ħafna hekk jiġrilhom
Għax ma jkunux maturi biżejjed, stabiliti biżejjed fil-kelba, u jispiċċaw għax issa ġew raw barka qed iqimu lill-kreazzjoni minflok lill-kreatur. Sophocles jgħid storja, jgħid fejn kellu xi ħadd li beda business u qallu l-mulej ħajbir kek għad smur tajjeb. U da qallu pastor meta nagħmel l-ewwel miljun, qallu ħaneġi intilek jien personali, mhux għalih għall-Ministeru, id-deċma, qallu ħanejnek tibni knisja. Da sar miljonarju imma tilef ruħu għax telaq lill-Kristu telaq il-Knisja. Tgħid li mela jiena m'għandix għalfejn ħabber rasi għax m'għandix miljonarju, oqgħod attent. Għax m'hemm bżonn tkun miljonarju biex tiġġarraf minħabba li għandek imħabba żbilanċjata għall-flus. Anzi, ħafna jaħsbu għax xagħtu miljonarju dan għandu l-imħabba għall-flus. Mhux bil-fors. Jiena naf nies broke fil-but imma kollox flus f'qalbhom. L-ammont ma jiddeterminax qalbek tittoqgħod attentin. U Alla, believe it or not, ħantikom eżempju. Issek jiena, ħantikom eżempju. Naffordja nixtri l-tifel tiegħi naf xi iPad ta' 1,000 euro, jew ta' 2,000 whatever, u kollha l-gadgets kollha. Naħseb ħafna minna li tfal tagħhom, jekk għandkom xogħol tajjeb u regolari, bissewa widewha taffordjawha. Imma jessejek dik l-iPad ibeduha mir-relazzjoni tiegħek mal-papa jew mal-mama. Il-ħin kollu waħlin ma' dik l-iPad. Laqqas jiġu għall-ikel, laqqas ikellmuk, tidħol id-dar għadu waħħalem. Mela dik xi ħaġa li inti tajtu qed tkisser l-aktar ħaġa importanti relazzjoni ta' missieru u iben. U Alla l-istess. Alla jixtieq infawrek b'kull barka. 100%. Mhux qed ngħidlek li qatt m'inti ħadd esperjenza xi żmien li forsi tkun skars, li jkollok nuqqas u forsi anke jkollok jien għaddejt minn żmien fejn laqqas kelli biex nixxi kafè u daqqa te, bis-serja ngħidlkom. Sewwa. Però irid noqgħod attent, qalbi tinbidel għax issa 10 euros extra fil-but. Għax issa Alla berikni b'xogħol li nixtieq, issa qalbi tinbidel allura. Mela xogħolok ħajndanna lek ruħek. Għax tiġi imma mhux Alla tajuli x-xogħol żgur. U Alla hekk hu għax Alla missier tajjeb, ġenerus irid ibirikom mill-uliedu. Imma mbagħad minnek irid jiġi kemm inti tibqa' lejali u fidel lej missier. Għalhekk Alla qatt ma jitkellem kontra l-flus fil-Bibja. Alla li jitkellem hija kontra l-coveting. Għall-imħabba tal-flus. U inti ma tistax tħobb l-Alla u tħobb il-flus. I like money, but I love God. Not I love money. Thank God for money. Tħallas il-kontijiet. Kollok bżonn tagħmlu. Tixtieq issifer tagħmilha. Sewwa. U mhux dejjem, mhux qed ngħidlek bil-fors ħassir sinjuri u miljonarju, jiena Alla siru kollha miljonarji. Però ħanejlek żgur x'ħajġrilek. Jekk issir miljonarju, ħajkollok ċans iktar diffiċli biex tkun obbedjenti fid-deċma. Ftakar l-ewwel miljun li taqbad, ħaġġib hawnhekk inti ċek ta' 100,000, Idħol f'qoxortok issa stess. U għejtina kieku dan, kieku jien fidil nagħmlu dan. Taħseb li nkun fidil dak iż-żmien, li kieku nagħmlu dal-miljun, taħseb li nibqa' fidil. Jew dakinhar ngħid ma tal-biża' 100,000 le ħjar ħanta ħjar 1,000 biżejjed, xorta tajba. God is about to fall from the throne of your heart. Għax issa mhux vera Alla għadu l-ewwel. Issa żero se jagħmlu ħafna differenza f'qalbek. Għalhekk il-mulej jgħidlek jekk tkun l-ewwel kapaċi tkun fidil f'affarijiet żgħar,
Mbagħad tkun fidil f'affarijiet kbar. Jiena nemmen li bin-nies kollha li huma parti minn River of Love. River of Love m'għandix għalfejn tiddejjen penny. Jiena mhux ħan niġi niċċekkjalkom il-finanzi tagħkom, però nassigurakom mhux kulħadd fidil fid-deċ ma' l-offerta tiegħu. Tinnejlek għaliex? Għax għadek m'għandekx ir-revelazzjoni li Alla vera tkun l-ewwel u kontinwament qed tiġi ttestjat and you're failing the test. Għalhekk il-mulej jgħidlek jekk inti trid timxi verament warajja. Trid tiġħarrilek innifsi u trid tħalli kollox wara. Imbagħad mulej kif ħanejx? Inti ma waqaf xejn. Ma waqaf xejn. Ħajara kux kapaċi inti vera titlaq kollox. Tgħidli pastor inti tagħmel tajba. Jien tlaq kollox. Meta l-mulej seħli, jien tlaqt kollox. Mhux ibbiss hawn oħrajn bħalli telqu kollox. Imma mbagħad xi wieħed il-mulej lil dak li vera jitlaq kollox. Vera ma. Raw għall-Bibja. Tħallix il-ħadd ieħor jaqra ħalik, aqra l-Bibja vera xi dajt. F'Mark kapitlu 10. Kif tara mbagħad il-mulej jgħidlek li jiena nrodlok mid-dar boħra fuq din l-art. Fuq din l-art. Ma jfissirx jiena tlaqt kollox illum u għad għandi mi iktar da. Hemm il-ħajja tat-testijiet. Ħatibqa' fidil għax lix jumiex il-flus, lix hija qalbek. Lix hija qalbek. Taf kemm ikollok test? Taħseb li ma jkollix test. Meta inti taf pereżempju li għandek id-dejn u jiena xorta quddiem Alla rrid inġib id-dex ma' l-offerta tiegħi. Tafx test u dak int. Taħseb li intom biss tgħaddu mit-testijiet. Kulħadd jgħaddi mit-testijiet. Il-mulej mutaħallel il-ħadd barra mit-test tal-qalb. U attent minnu veru Alla tiegħek. Għax illum għalkemm il-messaġġ fuq il-finanzi u l-proprjetà u l-ġid imma il-messaġġ veru hija qalbek. Are you coveting? Are you coveting? Qed tixxennaq fil-kmandamenti fid-10 tgħidlek la tixtieqx ħwejjeġ ta' oħrajn. Imma Alla jridek kollok ħwejjeġ. Please jara knisja b'ħwejjeġ. U mhux jitkellem bħala ħwejjeġ clothes biss, proprjetà. Allura passa jekk jiena nixtieq karozza ma nixtieqx. U żgur li tixtieqha. Imma il-kelma hija coveting li inti tixtieq b'mod ta' superjorità, ta' supervja li trida akkosta kollox. U li hemm ċertu hija l-kelma bl-Ingliż hija greed. It's greed. La tixtieqx ħwejjeġ tal-oħrajn u la tixtieqx nisa tal-oħrajn. Jiena xtaqt nisa għalhekk iżewweġ waħda. Sewwa? Imma mhux tal-oħrajn. Tifhmu? Alla jrid ikollok mara. Alla jrid ikollok raġel. Ma mhux ta' oħrajn. Ħadd ma ħajjodok kontra tiegħek għax inti tixtieq li jkollok mara f'ħajtek sakemm inti miżewweġ ġewwa waħda. Jew raġel jew bil-kontra. Imma joħduha kontra tiegħek u tidderkera jekk inti miżewweġ u qed tipprova tfittex xi oħra on the sidelines. Jew xi raġel ieħor. Għaliex, għax it's not the issue għax inti tixtieq mara, kulħadd jaf li l-bniedem jixtieq kumpanija fil-ħajja tiegħu. Tifhmu? Mela the sin is coveting, it's greed. Mhux għax inti tixtieq xi ħaġa. Għax infatti biex titlob irid tkun tixtieq. Mark 11 vers 23 tgħid. Kull ma tixtiequ fit-talb tagħkom whatsoever you desire when you pray, emmen li diġà rċevejtu u jkun tiegħek. Emmela trid tixtiequ. Imma ma nistax nixtieq jiena mela sewwa din għandha xi ħaġa u jiena nixtieq dik li għandha hi. Il-mulej tidħil libsa, il-mulej dik libsa. Ma bżonn il-libsa toħtok tixtieq jew taħuk.
Da affarijiet li jiġu fil-Knisja. Immorru tiġ, kemm nixtieq għandi l-libsa tagħha dik. Mhux jien ovvjament qatt ma xaqt l-ebda libsa. Da qgħod attent għax your heart is being tested. Tixtieq libsa? Mulej, nixtieq libsa. Jekk għandek u inti okej inti r-raġel tiegħek u taffordjaw, amur ixtrija. Jekk m'għandekx biex, il-mulej jaf ix-xewqa ta' qalbek. Stenna. Qabel ma jtik libsa l-mulej, qabel jgħidlek dik ara għandha bżonn karkur, ma nixtrijula. Imma mhux ħajkolli biżejjed għal-libsa. Imma dik għandha bżonn karkur, mhux xila dik il-karkur. Dak il-karkur taffordjax, imma dik ma taffordjax. Mela mmur ixtrila dak li ma taffordjax dik. Ħallina antik ma taffordjax int. Tifmu kif jaħdem is-saltna talla. It's not about money. I declare boldly God wants you to have money. But not to spend it on your indulgence. Mhux biex inti tara kemm ħara għandi. Ikollok mela il-bżonnijiet tiegħek u jkollok bil-kumdità imma biex tkun ta' barka għal ħaddieħor u barka għas-saltna talla. Amen aħwan. Halleluja. Grazzi Ġesu. Fil-ktib, fil-komplement, Ġesu jitkellem isimgħu wara, brother. Morru fil-ktib ta' Mattew 6. Vers 28. Għalhekk toqgħodux tinkwetaw ruħkom x'tajdu x'san iklu, jew x'san ixorbu, jew x'san ilbsu. Għax dawn huma kollha ħwejjeġ li ifittxuhom il-pagani. Allura il-Kristjani ma jilbsux, ma jiklux il-Kristjani. Żgur. Mela ma jiklux il-Kristjani u mela ma jilbsux il-Kristjani u ħanejdlek bla misħija, jiena nħobb nilbes polejt. Għaw min nħobb jilbes ġilz intaqqab u jixtriħ bit-toqob. M'għandi xejn kontra dik tal-moda sakemm it-toqob mhumiex f'postijiet li jidhru toqob oħra. Mhux vera jew. Sewwa, imma jekk inti tħobb ċertu tip tal-bies. Mela ma nħobbhomx il-marki u l-bies tal-marki believe it or not hawn il-bies li huwa daqshekk sabiħ u m'għandux marka, għamelu marka int. Fil-każ jew ninformaħħulek. Imma il-kwistjoni hija di, tilbes x'tix tħobb tilbes. Sewwa jekk toġobni qmies ta' 5 euro, ixtriha. Imma jekk toġobni qmies ta' 50 euro għandi biex tixtriha wkoll. Però believe it or not jiena ma tantx ilbes, nixtrix nilbes. X'ingrazzja Alla l-mulej tant berikli li għandi naħjar nibda nbieħ. Għax Alla juża ħafna nies biex iberkuni. Din tawili, dan tawli, ta' taħx trajtu. Il-kalzett. Illum għax għandi dawk li tawhom li wkoll. Imma vera, għandi suits jiena jekk għandi 10 suits, 10 lajthom, ma xtrajtx waħda. Alla jwedek li jipprovdilek. Issa, li jipprovdili mill-għalqa li naħdem fiha jien. Lilek ħajprovdilek mill-għalqa li taħdem fiha inti. Sewwa? Alla juża dawn l-affarijiet biex ibirkek huwa l-avenues li lilek iġiblek il-barkiet. Amen. Halleluja. Imma bis-serjetà ngħidilkom, kull ma kelli bżonn fil-ħajja tiegħi, 90% ta' affarijiet li jiena għandi fil-gwadarobbe kux żraben jekk mhux jewelry huma mogħtija. Dan moti, dan moti, dan moti, dan moti, dan moti. Din motija. Din motija. Xaħat riċenti għalli passer waħda ma tniżlekx għandek ħafna ġriket. Mur jgħidilha li kollha qlajthom.
U 3/4 minnhom huwa tat-tiġ tal-engagements u ta' xi rigali tal-mara u tal-Valentine's Day u whatever. Għalhekk inti ħanilkom aħwa, jekk inti jiddejqek raġel Talla ikun imbierek, the problem is you are covetous. Jiena meta nara raġel ma Talla imbierek jew mara Talla imbierek u mhux qed ngħidlek għal xi ħadd fuq il-pulptu, tista' tkunu wieħed minnkom. Taf x'qed ngħid? Dak Alla imbierku. Għandu l-bdilka Talla fuq ħajtu. Nifraħ jekk narak imbierek. Mela tgħid ora cosa li għandu l-ċirket. Inti taf minn fejn ġabu ċirket. Mela x'bniedem għandu ċirket bil-fors serqu. Għax passer għandu karozza bil-fors serqa għada. Alla jbeh. Mela il-passers ma jaħdmux ukoll. Apparti li għaw passers li għandhom il-part-time jobs, imma il-ħafna mill-passers, il-ministeru huwa minn xi jieklu kif inhu kif tgħid fil-gelba. Sewwa? Imma apparti laqqas il-paga, forget il-paga, jew il-remuneration jew semmija li trid. Ħafna mill-barkiet li l-bniedem Talla jitbirek minnhom huwa poplu mill-poplu tagħhom stess. Il-poplu tagħhom stess imbirkuhom. Amen. Halleluja. Jiġifieri u Allek jaħdem. Inti jekk taħdem ġo fabbrika, il-fabbrika hija l-avenue kif Alla lilek ħajbirkek. Jekk inti ħatuħu promotion, il-promotion mhux ħadd tiġi fil-fabbrika tiegħek minn fuq il-pulptu, il-promotion ħadd tiġi mill-fabbrika tiegħek fejn taħdem kont fid-dil u mittejt idejk u arawk li qed tagħmel xogħol sew u ħaqek promotion. Mela l-avenue tiegħek Alla jużah kif iwassallek il-barkiet. Amen? Imma qatt ma jkollkom attrajera għax taraw raġel Talla jew mara Talla mbirka. Jiena verament jaħseb daw in-nies li qogħdu jikkritikaw passers li għax għandhom ajruplan u għax għandhom vapur. U jiena ngħidlek why not? Speċjalment jekk qed jużawhom għall-Vanġelu dawn l-affarijiet. Why not? Mela min preferi tara bl-ajruplan? Il-dawk li qed jitraffikaw in-nies, il-dawk li jitraffikaw id-droga, dawk li dak ma ngħidulhom xejn għandhom ajruplan. Da korrett. Lemma passer għandu ajruplan, jien m'għandix ajruplan. Imma kieku jkolli, it's your problem. Jekk jiena jkolli ajruplan, irid ikolli wkoll airport miegħu u driver tajjeb. Pilota tajba. Amen. Imma jista' jagħti il-każ li xi darba Gordon Ġeman xi jkollu ajruplan, forsi mhux qed nipprepara li kolli wieħed, imma jnagħmlu mod Alla ibirek mhux li ħajbirek għax ħajbirku żgur. Mhux kulħadd għandu l-istess sejħa, hawn minnhom sejjaħ biex jarħaq minn Awsa ħal-Qormi. Hawn minnhom sejjaħ biex jilħaq minn Awsa fil-Flaq u Kamuna, hawn minnhom sejjaħ minn Awsa għalih, hawn minnhom sejjaħ biex jilħaq minn Awsa l-Amerika. Skont is-sejħa, skont il-viżjoni, il-proviżjoni. Issa jiena kitini ajruplan jiena fejn ħamur bi. Il-fellowship ta' għawdex. Tifhem? Ġifieri, Alla jagħmel sens. Ir-raġel jew in-nisa jew li huma Talla li għandhom ajruplan, ħafna mid-drabi kważi kull waħed minnhom li naf għandhom ruxma ta' knejjes madwar id-dinja. Tex ma ħajqbdulek ir-Ryanair. Sekk jaffettwaw dawn l-affetti ngħidilkom għaliex għax ħafna mill-Kristjani ġejjin minn mentalità ta' povertà u ma jafux l-Iskrittura u għandi dubju kemm jafu lil Alla. U għandhom problema ta' greed u covetousness. Believe it or not aħwa, dak kullu li għandu għalija il-mulej huwa lest ukoll għalik. If you criticize my blessing, how do you expect God to give it to you? Jekk inti tikkritika l-barka ta' bniedem Talla jew ta' mar Talla, taħseb li Alla ħajġibu lilek dik il-barka? Meta tara il-pastor, nies Talla, lil-ħu, kill-oħtok, imberkin, grazzi mulej, il-barka tiegħek niżla fuq il-poplu tiegħek u dak li qed tagħmel maħija u dak li qed tagħmel moħħti, int kapaċi tagħmlu miegħek. Praise God, mulej jgħid li x'għamel dak ir-raġel biex jirċivija dik il-barka. Għamilni mulej għatini grazzja li naqdik bħalma jaqdik dak ir-raġel, għatini grazzja mulej nkun kapaċi nkun bold u meta jiġi maqajjar u żufjatat jibqa' sod jew tibqa' soda u tibqa' bil-composure għaddisa minn flok joħroġ u jagħtihom xi xeba frosta bħal Kristu.
Ovvjament, tifmu xi għanejlek? Kulħadd, it's amazing meta ċertu nies jorku għom għajnejhom meta jaraw il-barkit. Imma meta jgħaddu minnu x'matta tajjir, le dak ma jimportax dak. Tinnejdukom ħaġa ħwa. Prinċipju tas-saltina. Kemm minnkom ġejtu persekwitati mħabba l-Vanġelu għalli dik? Iktiba fil-diarju illum barka speċjali ġejja fuqek. Siskurtura tgħidlek. Id-dinja tippersekwitak imma jien ħambirkek. Id-dinja tinsultak imma minn għandi barki ġejjin. Se jew għada ġejja, jew tiġa ġiet u l-għadu għajjem rasu kontra tija. One way or another, għax inti markat minn Alla. Lesti aħna li nonoraw l-Alla bil-ġittana, taf xem xi tajt, ħankomplu ta' ngħidu fuq għadi. Kallajt ma jinqala xej. Ħażin xej ma jinqala, kollox tajjeb ħajnqala. Nhar l-erba' li ġej ħankompli fuq għadi. Għax il-poplu tal-Alla jrid jitgħallem li smewwitu l-art huma l-ħolqien ta' missierna. U dak kollu li għandu għalik il-mulej bħala papà huwa kollu ġid m'għandu xejn ħażin għalik. Imma għod attent, jekk Alla jafdalek 10 euros f'idejk, x'ħat tagħmel? Xi kultant il-mulej itik 10 euros u ma tkunx għalik, tkun għal ħadd ieħor. Darba l-mulej ħantikom ħaniqaf testimonjanza. Għednu peġi tkellemawkom, jgħoj? Għednu peġi. Mela darba jiena kelli kont l-Amerika, kont ngħix l-Amerika, u l-mulej bdejt nitolbu biex itini karozza. U kont qed nivvjaġġa, għax kelli karozza kien ħin kollu taqafli u tini trabel taqafli f'nofs ta' highway u noqgħod nistennija tiksaħ u nerġa' nqabbada. Kont qed nivvjaġġa minn Pritka. U spiċċajt mort noqgħod lejl wieħed għand familja laqgħuni għand familja. U qalu li brother, qalu li għandna karozza Buick blu kienet sabiħa. Qalu li trida għall-Ministeru. U għed praise Jesus. Halleluja, kienet sabiħa metallic blu bil-nikil, kienet lussu, men. Vera sabiħa. Mela noħoda dil-Buick blu sabiħa. U kif nasa kont vjaġġajt bej daw kienu joqdu Iowa. Min Iowa sa Oklahoma City. Le, sa Tulsa, konna qod Tulsa. Kif wasal Tulsa, għali dil-karozza mux tijak il-mulej. Kem għawdejta ġurnata, d-nej? Għalli jridek tatija li din il-kopja li mandomx karozza. Għetlu mulej, għetlu mandiġ biex nivjaġġa. Għetlu mandiġ biex nivjaġġa, għetlu ma nistax nafordja nixi karozza oħra. Għalli għati għalli il-kopja. Għetlu għorrajt mulej. U f'dak il-ħin kifet għorrajt f'qalbi, għalli għandi xi ħaġa ħjar għalik. Mela jaddu 5 ijiem. U tiġi waħda oħt. Għark li brother, this is for you, għatila xiex. Għark li come and look, kajja ħanorik. U ħriġt, u sibt Honda Civic bajda f'Jamanta. Halleluja, karozza ġdida. Għark li this is for you, the Lord told me to give it to you. Fit-2001, kienet tiswa madwar $25,000 dak iż-żmien. U dil-karozza ġiet barka. Mhux barka għax hija kienet iktar ġdida mill-oħra, kienet iktar ekonomika mill-oħra. Għax l-oħra kienet tiġrobni sakemm nivvjaġġa. Vera kienet sabiħa wkoll imma kienet titpompa magħha. Di kont nimlila tank u tgħid kemm kont nagħmel mijiet ta' mili bija. U spiċċajt baqgħet għandi u spiċċajt meta ġejt lura Malta biħħejta u lajt $6,000 minna. That's how God works. Imma, meta l-mulej jitolbok xi ħaġa, il-mulej jekk jitolbok xi ħaġa, garanzija xi ħaġa ikbar ġejja. Write this down if you're writing. You will never outgive God. Never. Never. Never.
Imma qalbek tibqa' safja. Qod attent from greed, ma nafx jgħidulha bil-Malti greed. Rejba, għodu attenti minn rejba. Għalhekk fl-ewwel Timotju 6 minn versa 11 jgħidlek ħafna tbedu mill-fidi minħabba rejba għall-flus, mhux minħabba l-flus. Minħabba rejba. Lut kapitlu 13 vers 5. Ħafna tbedu fil-video ġarfu għaliex minħabba rejba. Għax marru wara l-flus. Jina u inti ma nistgħux wara flus. Jina u inti jekk aħna nimxu ma' Kristu l-flis jiġru warajna. Il-barkit jiġru warajk. Amen. U fil-ktib ta' Deuteronomju kapitlu 8 vers 18 jgħid kliem. Xtaqt ngħidilkom di skrittura morru memorizzawha. Tinsewx jgħid il-mulej li il-patt li għamilt magħkom biex intkom tkunu mbirka u tistanaw u bil-qawwa tiġġeneraw il-flus, dan għamiltu magħkom biex nistabilixxi l-patt tiegħi magħkom u ma tinsew qatt li dak kollu li għandkom huwa permezz tiegħi. We're going to talk more about this. Amen. Hallelujah. Ejja mbaxxu rasna nitolbu. Hallelujah. Fejn inti jgħid talba warajja, Missi Qaddis. Grazzi tal-li li ħlistni minn saħta tal-liġi, minn saħta tal-povertà, minn saħta tad-dnub. Niddikjara minn fommi u minn qalbi li d-dnub, il-mart u l-povertà m'għandhom l-ebda saħħa jett biex jaħkmu fuq. Jiena mwieled minn ġdid mulej u millum il-qudiem dak kollu li għandi huwa tiegħek. U dak kollu li inti għandek huwa tiegħi. Għatini qalb safja u pura mulej biex qatt ma nixxenna għall-affarijiet li m'għandhomx ikunu tiegħi. Li ma nixxennaqx għal ħwejjeġ ta' ħuti jew għan-nisa jew l-irġiel ta' ħuti. Mulej, grazzi li inti beriktni biex inkun ta' barka. Mulej, għatini l-grazzja li nibqa' fidil. Li qalbi ma titbiddel qatt minħabba l-ammont sew ta' materjal, flus jew ġid li jiena nara f'ħajti. Proteġili qalbi li qalbi qatt ma tmur għar-rejba mulej. Imma qalbi tibqa' tħobbok lilek u qabel kollox u naf li permezz tiegħek kien mbirek u millum il-qudiem xejn ma jonqosni. Mulej iktar ma tbirikni, aktar jien imbirek. U aktar jien ma mbirek il-ħadd ieħor, aktar inti tbirek lili. Grazzi Mulej Qaddis. Niddikjara li jiena Sinjur u Sinjura fi Kristu. U l-ġid kollu tiegħek mulej huwa tiegħi għall-glorja tiegħek missier. Amen. Hallelujah. Grazzi Mulej. YouTube viewers, God bless you. Hallelujah. Aħwa. Ma nafx, għaw ġodda l-lejla ma